Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum hija ġurnata ferjali, hija l-erba' u se niċċelebraw l-quddiesa ta' San Ġusepp. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfar lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier sagrifiċċju tal-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla bi provvidenza tal-għaġeb oġbok tażel lil San Ġusepp barus tal-omm imqazza ta' ibnek. Għamel nitolbuk li bħalma nżommuh bi protettur tagħna fuq l-art hekk ukoll inħossu l-qawwa tat-talb tiegħu għalina quddiemek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom it-tfal isemgħu mill-ġenituri tagħkom fil-mulej, għax dan hu s-sewwa. Weġġaħ il-missierek u l-ommok, dan huwa l-ewwel kmandament b'wiegħda sabiex ikollok ir-ris u jtul omrok fuq l-art. U intom il-missierijiet iġġarbuhom xi żejjed lil uliedkom, iżda rabbuhom fid-dixxilpina u t-twiddib tal-mulej. Intom li l-sira isemgħu mis-sidien tagħkom ta' din l-art bil-biża' u r-rispett, bis-safa ta' qalbkom bħalli kieku lil Kristu, mhux taqduhom għal wiċċhom bħal min irid jogħġob lill-bnedmin. Iżda bħala l-sira ta' Kristu li jagħmlu r-rieda ta' Alla minn qalbhom. Aqduhom bil-qalb it-tajba, qiskom lill-mulej u mhux lill-bnedmin. Għaliex tafu li kull wieħed skont it-tajjeb li jkun għamel jitħallas tiegħu mill-mulej, sew jekk il-sil u sew jekk ħieles. U intom is-sidien għamlu l-istess magħhom, ħallukom mit-teħdid għax tafu l-sid fi smewiet u tagħhom bħalma hu tagħkom u huwa jħares lejn wiċċ ħadd. Il-kelma tal-mulej. Mulej il-kull min se jaqa' iqajjem il-kull min hu mitluq. Umu bil-wifqa. Alleluja. Alla jsejħilna permezz tal-Evanġelju biex ikollna sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda jgħallem f'xi bliet welħula. U kien hemm wieħed qallu mulej jaqgħu ftit huma dawk li jsalvaw. U huwa weġibhom. Tħabtu biex tidħlu mill-bieb id-dejjaq. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna tifittxu li jidħlu u ma jirnexxilhomx. Għax meta sit id-dar ikun qam jagħlaq il-bieb, intom tibqgħu barra u tibdew tħabtu l-bieb u tgħidu mulej jiftħilna. Iżda hu weġibkom u jgħid, ma nafx mejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu, kilna u xrobna miegħek aħna,
u intallimt fil-pjazzestana. U wieġeb u jgħidilkom, ma nafx nejn intom, morru minn qudiemi, intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Meta taraw lil Abram u lil Iżak u lil Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċija l barra. U jiġu nies mill-vant u mill-punent, mit-tramuntana u min-nofsinhar u joqogħdu għall-mejda fis-saltna ta' Alla. Waraw, hawn minnu tal-aħħar wagħad ikun l-ewwel, u hawn minnu tal-ewwel wagħad ikun l-aħħar. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Naħseb ftit jgħaddilna minn moħħna li l-kelma tal-Alla hija skola. Il-kelma tal-Alla hija skola b'diversi lezzjonijiet ta' ħajja. Il-kelma tal-Alla trid tgħallimna ngħixu. Il-kelma tal-Alla trid tagħmel sabiħa il-konvivenza tagħna ma' xulxejn. L-għajxin tagħna flimkien. Mhix sempliċement kelma ma nafx flajru. Il-kelma tal-Alla hija prattika, hija fil-ħajja ta' kuljum. U għalhekk tajjeb kieku nagħtu każ għall-kelma tal-Alla nimmeditawha, nippruvaw ngħixuha. Ħanaraw ftit tgħidilna l-kelma tal-Alla llum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-littra lill-Efesin bħalissa qegħdin naqraw siltiet minn din l-ittra. Kif għandha tkun il-ħajja tal-familja. Interessanti, San Pawl qed jitkellem fuq affarijiet li donnu llum insejnihom. Ħafna minnhom insejnihom. Jitkellem pereżempju fuq l-ubbidjenza ta' tfal lejn il-ġenituri. Illum ma tantx għadna nsemmuha l-ubbidjenza, mhux hekk? Għax illum kulħadd jaf, kulħadd espert, illum anke tifel daqshekk, jaf x'għandu jagħmel u m'għandux bżonn jobdel il-ħadd. Li San Pawl qed jitkellem fuq l-ubbidjenza. L-ubbidjenza ta' tfal lejn il-ġenituri. Imma mhux daqshekk biss, ma jaqafx hemmhekk. Isemmi li l-ġenituri wkoll għandhom id-dmirijiet tagħhom lejn uliedhom. Mhux it-tfal biss għandhom id-dmir lejn il-ġenituri, imma l-ġenituri wkoll għandhom id-dmirijiet tagħhom lejn uliedhom. U dan iħassibna ftit, għax kultant niltaqgħu ma' ġenituri jisom huma biss għandhom id-drittijiet. Le, hemm id-dmirijiet ukoll, anke lejn it-tfal, speċjalment bl-eżempju. Nħobb insemmija jien din. L-eżempju tal-ġenituri huwa importanti għat-tfal ta'. Kultant niltaqa' ma' ġenituri pereżempju li ma jmurux knisja l-ħadd. Eżempju ħażin għat-tfal? Għedu li kissurhom ir-relazzjoni tagħhom li għandu jkollu ma' Alla. Ġenituri li ma jkunux ta' eżempju għal uliedhom, anke bl-imġiba tagħhom pereżempju. Qegħdin ikissru il-futur ta' uliedhom. Le, mhux it-tfal biss għandhom id-dmirijiet lejn il-ġenituri, imma anke l-ġenituri għandhom dmirijiet serji ħafna quddiem uliedhom. Li jkunu ta' eżempju tajjeb. San Pawl isemmi wkoll ir-relazzjoni tas-sidien mal-iskjavi. Kultant nistaqsu ma kif il-Kristjaneżmu ma neħħiex l-iskjavitu. Hemm min jagħmel din mistoqsija. Imma San Pawl hawnhekk qiegħed jolli qisu l-iskjavitu għal kollaboratur familjari. Ara, l-iskjav għandu jirrispetta l-sidien tiegħu, jagħmel kollox minn qalbu. Jagħmel mhux għas-sejt, interessanti din ta' San Pawl, li jaħdem li jobdi li jagħmel dmiru mhux għas-sejt, mhux għal wiċċ is-sejt, jew biex jidher sabiħ, imma għal Ġesu Kristu. Ara, u s-sejt għandu jirrispetta l-sejt għal Ġesu Kristu. Fi kliem ieħor biex niġbor f'kelma waħda, kemm il-relazzjoni tal-ġenituri mal-uliet u tal-uliet mal-ġenituri
kif ukoll ir-relazzjoni tas-sidien mal-iskjavi tagħhom u tal-iskjavi mas-sidien tagħhom għandhom punt ta' referenza lejn Ġesu Kristu, lejn Alla. X'in jonqos dan il-punt ta' riferiment? Naħseb immorru żmerġ. Hemm punt ta' riferiment. Anke fil-ħajja tagħna, ta' kull wieħed kull waħda minnak ma jkunx hemm punt ta' riferiment, ma jkunx hemm Ġesu Kristu, ma jkunx hemm Alla. Imma ġol ħajt laqas ninduna. Ħanejt kelma fuq il-Vanġelu tal-lum. San Luqa qed jagħtina silta li għandha tkexkix naftejt. Kultant niltaqgħu ma' studenti li jkunu konfidenti żejjed, imorru għall-eżamijiet, ishom jafu kollox, imbagħad toħroġ karta u jibda jiftaħ ħalqu. U jgħid, għad ma konx nafa, isma' imma din differenti minn kif studjat, imma isma'. F'kelma waħda San Luqa llum fis-silta tal-Vanġielu u Ġesu qed jgħidilna isma' tieħux konfidenza żejda. Tieħux konfidenza żejda mas-salvazzjoni. Hawnhekk xi ħadd jistaqsih lil Ġesu huma ftit dawk li se jsalvaw. Huma ftit dawk li se jsalvaw. U Ġesu la jgħidlu ftit waqqas ħafna, imma jgħidlu isma' stinka għamel dmirek, isma' tħabat. Mhix ħaġa awtomatika li inti ħassalva. Mhix ħaġa awtomatika. Isma' trid tagħmel parti tiegħek. Alla jrid isalvak, imma inti tagħmel parti tiegħek. Kultant ngħidu għax Malta hija pajjiż nisrani, għax pajjiż kattoliku. Bil-mod taġġilx. Naraw fil-prattika. Mhux sempliċement għax tagħmel. Inħobb ngħidha din ukoll. Ħafna snin ilu kont qiegħed l-Italja u kont qiegħed nitkellem mal-kappillan Alla jaħfirlu l-ummiet. U kont qed ngħidu isma' pajjiżi aħna Malta kważi kulħadd Kattoliku. Kont għadna qassis żagħżugħ jien għadni ħireġ mill-karti. Ejja. Għalli żomm. Għalli miktubin fil-reġistru tal-Magħmudija ħaġa u jgħixu tansara ħaġa oħra ta'. U dakinhar qed froġa għandu raġun. Miktubin fil-reġistru tal-Magħmudija ħaġa faċli. Imma tgħixu ħajja nisranija kompletament differenti. F'kelma waħda u nispiċċaw hawnhekk. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum qed jgħidilna isma' tieħux konfidenza żejda. Is-salvazzjoni trid taħdem għalija. Alla jagħtina irid tisalvana, Alla jrid jiftaħ il-bibien għal kulħadd. Imma żomm, inti trid tagħmel parti tiegħek. Mhix ħaġa awtomatika għax inti parti mill-poplu ludi, il-poplu ludi jekk kien jemmen għax parti mill-poplu ludi mela ħajsalva. Le bil-mod, żomm, bil-mod. Anzi hawnhekk fil-Vanġelu qed jgħid mhux intom se ssalvaw, mhux ħassalvaw, ħajjiġu l-pagani u ħajqogħdu għall-mejda qabilkom. Jew minn flokkom. U intom tibdew tgħidu imma aħna smajnik tippretka, imma aħna konna morna l-Knisja, imma aħna u jgħidu ma nafkomx ma nafkomx. Jew nidħlu ftit oxritna u nistaqsu ftit il-kelma talla x'tgħidilna fil-ħajja tagħna. Jew ħallu l-kelma talla tmexxina, jew ħallu bħala poplu talla aħna mixja lejn il-milja tas-salvazzjoni. Don ta' Alla l-missier għal dawk li jwieġbu bil-fidej fi Kristu Ġesu. F'din l-istennija nitolbu u ngħidu missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Sabiex il-fidi tal-poplu nisrani jtieħu l-qawwa mill-liturġija ħassir xhieda fil-ħajja ta' kuljum nitolbu.
Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Sabiex il-poplu Ludi li kien l-ewwel li rċieva s-salvazzjoni jiftaħ qalbu għal Kristu nitolbu. Sabiex fil-hemm tal-ħajja is-salib ikun sinjal tar-rebħa li kiseb għalina Kristu nitolbu. Sabiex l-Ewkaristija tippreparana għall-laqgħa tagħna ma' Kristu meta jqiegħda mal-mejda tiegħu fis-saltna ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija għatina qalb doċli biex inħallu l-kelma tiegħek iddawwalna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal membri mejtin tal-familji Ċafaj u Magro biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom. Għatjhom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej tagħtina xita fejjieda f'waqta ħalli jartna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom u nitolbu għal dawk li jduru bil-morda dawk li jieħdu paċenzja bihom li jgħinuhom ta' kuljum għatihom id-dawl u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. F'dawn il-ġimgħat l-isqof tagħna qiegħed jagħmel il-vjesta pastorali fil-parroċċja tagħna, nitolbu biex dawn il-vjesti pastorali iħallu frott spiritwali fl-insara tagħna nitolbu. U Alla missier iqaf mal-poplu tiegħek fit-triqtu lejn is-sema u għatih li jasal femmar qabilna iħejjilna post. Ibnek Ġesu Kristu siedna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Missier għaddej se nofrulek is-sagrifiċċju ta' tifħir u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fis-servizzi mqaddes li nagħtuk ikollna l-għajnuna tat-talb ta' San Ġusepp li jint fuq din l-art qiegħdu biex bis-seta ta' missier iħares il-libnek il-waħdini Ġesu Kristu siedna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq.
niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. U nfaħruk, inberkuk u nxandu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġusepp, ir-raġel ġust li inti tajtu barus lill-Verġni Jom Alla, il-Qaddej fidilu għaqli li inti għedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċiti. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħaq il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Ċefaj u Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naflu lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajtajli d-din dan il-ġesem bid-dem għad-testija eħlisni martijiet kollha u minn kull ħażin sommi dejjem fidejna tħallina qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħaresna
Inu bil-wiefa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvan, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Mulej inti saħħaħna u qawwejtna bis-sagrament tiegħek li jagħti l-ħajja. Għamel li naqduk tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemek, bil-għajnuna tal-eżempju u t-talb ta' San Ġusepp, ir-raġel ġust u obbedjenti li qdiek tajjeb biex iseħħu il-mistimija kien berkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.